Jiena nemmen li jekk inti tagħti silma lil xi ħadd, l-inqas sempliċi jent li xi ħadd, it comes back to you. Meta tgħin sempliċi b'kelma, ixini tagħmel kuraġġ lil xi ħadd mur tara lil xi ħadd, tgħin lil xi ħadd fil-bżonn tisma' lil xi ħadd. Issa aħna xogħol tagħna peress li aħna jien meta tħalt ners, jien kont naħdem building, ġifieri ara x'għandu x'jaqsam u ma kelli job satisfaction. U mbagħad kien hemm wieħed u qal li ħarġu l-applikazzjonijiet tan-nurses dak iż-żmien u kien hemm mature students. Ġifieri kelli fuq 30 ġa kont miżżewweġ biex titfal. U meta tħalt ners, dik li xtaqt li ngħin li tnaqqas id-batija lill-pazjent u ġej ġo sala ta' tfal. Semmejt stejjer ta' high level of jew għat li inti esperjenzajt very high level of love. Tista' tina eżempju storja biex tejna nifmu? Jiena rajt il-ġenituri per eżempju qalu li jidhom jitmermru tarhom jeżistu jkunu importanti li jien ħanamel ħilti biex il-dat tifel nagħtih kollox, it-tifla nagħtiha kollox u tarhom ma jimpurtom minn xejn u tinduna l-bniedem meta jaf iħobb u tikber u magħhom ġifieri. Ġifieri inti tarhom kemm hawn nies. Ġifieri jeżistu kollox, hawn min jinqeda buliedu li huma ftit il-persentaġġi, imma mbagħad hawn nies li torqothom xi ħaġa u minn dik xi ħaġa jkomplu jikbru biex jagħtu kollox f'dik is-sitwazzjoni. U rajnihom aħna, rajnihom. Pereżempju jien ġieli kont f'karozza ma' xi ħadd li qed imutlu t-tifel tiegħu. Ġifieri jgħidulu termina. U nkunu qed insuqu u jkun nkunu għaddejn two ways. U jkun qed isuq fis-suq li nejlu isma' hawnhekk, ma jkunu qed jeżistu biss. U tarhom jitmermru għal uliedhom. Ġifieri, u dawn huma n-nies iġennuku. Kif dak l-uġieħ li tara, kif tirrikonċiljah ma' Alla? Yeah, it was good. Dawk huma questions without an answer. Jien ngħidhom għax hawn min jgħid għax forsi għamil xi ħaġa ħażina għax kieku ilha mejjed ġifieri. Huma questions without an answer. Li tista' tagħmel tiġġieled bl-imħabba bħalma jagħmlu huma. Mbagħad għandek pyramid inti waqt id-dbatija, meta xagħti ikun għaddej mid-dbatija, għandek il-bargaining, denial, anger, acceptance, tgħaddi minn dawn l-affarijiet kollha sewwa. Dak il-bniedem li jaċċetta tgħidli xi ġifieri, jrid jitgħallem jgħix bil-ferita. Il-ferita dejjem ħad tkun hemm. Qed tifhem, il-ferita dejjem. Imma jekk taċċetta, jekk joħroġ lok is-sadit fil-karozza, mhix dej din il-problema li t-tifel qed imut lekom. Tibda tara x'inhuma l-problemi u mhux il-problemi, kif għandek tħares lej il-perception, lej il-ħajja, x'imda qed naħlu ħafna ħin ninkwetaw fuq ħafna affarijiet li ma jkunu fucking xejn. U dawn huma l-problemi, fimda? Issa dak il-bniedem li jkun għaddej minn hemm u taraħ jaċċetta aħna rajna parents qed imutu għamlulhom it-tfal għamlu kollox u tarhom mut in a peaceful way, fimta? Ġifieri kollha jitmermru, aħna rajna tifel jgħid lil ħoħ jgħidlu sma' jien ħammut issa tinkwetomx l-om dak it-tip. Ġifieri romanzi jiena tifla taqbad. Tista' tispjega fuq dik l-istorja, pereżempju tifel qed jispjega. Għana għax nidħol fiha xi bad nibki, allura ma jkollix ftit. Ġifieri. Fimta? Għax bad niftakar u niddejja ġifieri. Ma dawn huma affarijiet li rajnihom u missejnihom. Pereżempju hemm koppja li leħqu lil Putinu għadu mhux ma bedix Putinu sewwa, kien għadu ma bedix Putinu sewwa. Allura da kellu jsifer bit-tifla bil-kanser. Kienet pregnant il-mara tiegħu, weldet u ħallitha Malta u sifret l-Ingilterra mat-tifla l-oħra. U ma kellux flus da, u kien l-isptaru jqabduh jagħmel il-Londri, jmur fik Ċina biex huwa almenu jaqla xi jekol. Biex ikollhom min jgħinhom dak iż-żmien. Fimda? Jiġifieri din seta' jibgħati iżjed minn hekk, ma kienx hawn min jgħinu. Ġabru l-ħlif ta' madwar ikun jew jagħmlu lek xi bot bir-ritratt ta' niftakar di. Allura, u da ilu snin illum il-ġurnata u l-mara tiegħu, ġifieri u għadha kemm tiżżewweġ issa dik kienet tifla. It-tifla issa żżewġet kemm ilu san ilu, ġifieri qasi. Ilu snin jgħin lil Putin u kull ħaġa li tolbuh jagħmlilna, dawk ħalluk huwa inġinier ġifieri l-bniedem u jgħidlek jien naf xi ġifieri kemm batejt u flok li ħada
in the negative, ħada jien irritnejn il-ħattijħor u kull ħagġa nitolbu għamelek, tarom, għandik oħra kbira di oħra. Da CFR l-ewwel darba fħajtu fuq 70s. U tgħidli xi ġifieri għax istifel daqshekk. CFR għax in-naputi t-tifel tat-tifel tiegħu meta twilet ma setax jieħu nifs jekk ma jkollux ċertu magna. Allura bil-fors n-nansifruħ. U għamel l-ewwel sentej ta' ħajtu barra minn Malta ġifieri. U da CFR dal-anzjan biex imur jara l-naputi tiegħu. Inti u għal tal-li nkommentuni u tajtuħ sentej post il-naput, jiena 24 hours ma putinu. U kull ħaġa li tolbuħ, jien tlaq tamel-eda, kull ħaġa. Ġvidak jgħidinna jien 24 hours. Jisom daw l-iktar affarijiet li ġibu l-ek pjaġir inti. Meta tara n-nies li l-esti jinvestu ħajjithom. Kull bniedem joġobni jena. Jena joġobni kull bniedem li għandu qalb ħelwa. Kull bniedem u bniedem jiffaxxinawni. Nej tara da jaffi penġi, da jaffi bieħ, da jaffi iknes, da navuga. U għennieħ tista' tgħinha fuq jgħinek kollox. Ġifieri, u dik hija isek għandek ġiħsaw għal ta' ħafna nies ħelwin jaħdmu flimkien, ġifieri. Mela, tlaqna?